l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Sentej wara li l-Partit Nazzjonalista kellu l-obbligu li jdaħħal il-kontijiet finanzjarji tiegħu u anke ir-rapport tad donazzjonijiet li rċieva, il-proċess ta' awditjar brabta ma' dan għadu mhux lest ħareġ waqt konferenza l-aħbarijiet tal-istess partit, ġurnata biss wara li sar magħruf li l-Kummissjoni Elettorali ilha għal dawn l-aħħar sentej tibgħat ittri ta' twissija lill Partit Nazzjonalista biex jirregola ruħu. Sissa diġà ntbagħtu 5 minn dawn l-ittri li l-koll ġew injorati mill-partit ta' Bernard Grech f'kontroprotest li ppreżentat fil-primawla tal-Qorti Ċivili il-Kummissjoni Elettorali brabta mal-azzjoni legali li ħadu fl-aħħar jiem il-kandidati Laburisti għall-Parlament Ewropew Daniel Attard u Marija Saravella Gafà fejn argumentaw li l-Partit Nazzjonalista ma mexiex mal-obbligi tiegħu skont il-liġi tal-finanzjament tal-partit. Fid-dawl ta' dan in-nuqqas lampanti staqsejna d-deputat nazzjonalista Jerome Caruana-Cilja, iżda dan m'għamel xejn li fikkonferma li l-proċess ta' awditjar brabta ma' dawn l-obbligi għadu mhuwiex lest f'dan iż-żmien kollu aktar minn sentej wara li suppost dan ġie finalizzat. Nsab infurmat li l-proċess ta' awditjar wasal lejn. Hekk kif il-ġurnalist kompla jistaqsi aktar dwar dan in-nuqqas tal-Partit Nazzjonalista, Caruana-Cilja tefa' kollox fuq Bernard Grech. Il-kap tal-partit diġà tkellem dwar dan. Minkejja dan dwar din il-materja, Bernard Grech tkellem iżda nqabad ukoll jikdeb u jħawwad ma' ġurnalista dan l-istazzjon fil-Festi tal-Indipendenza is-sena li għaddiet u kien sostna li r-rapporti in kwistjoni il-Partit Nazzjonalista daħħalhom diġà għand il-Kummissjoni Elettorali. Trasparenzi, menti tgħid ħafna fuq it-trasparenza. Ġew pubblikati wkoll. Ara daqsxejn għadek kif kien hemm rapport. Madanakollu il-fatti kitbuh tant li ftit tal-jiem wara kellu jibla kliemu u minflok jipponta subaħ lejn ħaddiema tad-Dar Ċentrali għal dan in-nuqqas. Dan ma sarx biss minħabba nuqqas ta' personell meħtieġ. Grech għal dan propju lura f'Ottubru tas-sena l-oħra u sa dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista baqa' jikser il-liġi u ma jżommx mal-obbligi tiegħu tant u hekk li anke l-medja indipendenti nnutat in-nuqqasijiet tal-Partit Nazzjonalista bil-Malta Today l-erba' tinnota kif il-Partit Nazzjonalista sansittra injora 5 ittri ta' twissija mill-Kummissjoni Elettorali biex jirregola ruħu. Quddiem dan l-aġir bqajna nistaqsu madanakollu bqajna bla risposta. Ġifieri għalik aċċettabbli sentejn tard audit accounts?